Is-sena d-dieħla l-Gvern stmat li se jonfoq mal-1 800 miljun euro f'benefiċċji soċjali, fosthom taħt miżuri ġodda tal-baġit. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li rridu għall-uliedna, il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon ta' spjegazzjoni tal-miżuri li se jiġu implementati minn dan il-Ministeru, fosthom it-twessieħ tal-in-work benefit u l-għajnuna supplementarji. Il-Ministru qal li biż-żieda fl-għajnuna supplementarji għal dawk l-aktar vulnerabbli, 29,000 persuna se jgawdu minn dan il-miżuri li huma mistennija li jlaħqu l-5.6 miljun euro fis-sena. Semma wkoll kif bil-budget qed tkompli tiġi premjata l-bżulija permezz ta' taxxa ta' 15% fuq l-ewwel 10,000 euro fi dħul minn overtime. Il-Ministru Falzon qal li dan il-Gvern ma jħalli l-ħadd jaqa' lura u xhieda ta' dan hija l-miżura li tagħti 10,000 euro fis-sena lil kull kap ta' skola sabiex tfal neqsin minn affarijiet bażiċi jingħataw dak li għandhom bżonn. Issemma kif permezz tal-ftehim mal-FSWS il-persuni mingħajr saqaf fuq rashom jingħataw servizz temporanju sabiex bekk ikunu jistgħu jgawdu minn assistenza soċjali li ma' miżura se tidħol fis-seħħ minn nhar it-tnejn li ġej. Dan huwa x'verament jagħmel sinsla ta' pajjiż. Jekk pajjiż jista' jkollok ħafna effetti materjali mbagħad m'għandekx fibra soċjali, m'għandekx ġustizzja soċjali, m'għandekx solidarjetà soċjali, nkunu morna lura l-liġi tal-ġungla għax jien b'saħħti ngħaddi minn fuqek. U għax indajjef ngħaddi minn fuqek ukoll nerġa' u dik m'għandix tkun.